Il-President ta' Malta George Vella appella lill-awtorità tal-ippjanar u awtoritajiet regolatorji oħra biex ikunu aġenti tal-bidla u biex jipprovdu soluzzjonijiet għall-istat attwali tal-ambjent. Waqt li kien qiegħed jindirizza r-raba' edizzjoni tal-Malta Architecture and Spatial Planning Awards, il-President qal li jekk hemm bżonn għandhom jittieħdu deċiżjonijiet radikali sabiex jitwaqqfu l-prattiki li mhumiex iwasslu għal riżultati mixtieqa u dan jeħtieġ li jibda minnu fih. Il-President Vella qal li qegħdin naraw tiżviluppa koliżjoni inkwetanti u perikoluża ta' żewġ xejriet li qegħdin jaħdmu kontra xulxin. L-isforzi ta' grupp imdaqqas ta' timijiet interdixxiplinari li joħolqu l-eċċellenza u grupp ferm akbar ta' periti u inġiniera li qegħdin sempliċiment jikkontribwixxu għal firxa dejjem akbar ta' bini impersonali u bla ruħ li qed jieħu l-ispazji miftuħa disponibbli kollha. Il-President innota li Għawdex huwa eżempju ċar ta' dan l-iżvilupp sejjed u issa li l-bini ikra eventwalment se jwassal għal effett negattiv fuq it-turiżmu u fuq il-komunitajiet żgħar tagħna li bil-mod il-mod qegħdin jitilfu s-sens ta' identità tagħhom. Meta wieħed ma jkollux viżjoni fit-tul, qal il-President, dan jista' jagħmel ħsara lil pajjiżna b'mod li ma jissewwiex. Il-President Vella laqa l-leġislatura riċenti li tiżgura aktar kompetenzi u kontrolli tal-kumpaniji tal-bini u tintroduċi aktar għarfien dwar il-bżonn ta' aktar sigurtà għal ħaddiema fis-settur tal-kostruzzjoni infushom. Madankollu qal li jrid jiġi żgurat l-infurzar f'kull livell, speċjalment biex jiġi evitat li nerġgħu nesperjenzaw avvenimenti traġiċi ta' vittmi ta' binjiet li jaqgħu minħabba xogħol mhux tajjeb jew b'riżultat dirett ta' prattiki tax-xogħol mhux ikkontrollati fis-siti tal-bini li jmissu mad-djar tan-nies.